Il-vittmi f'pajjiżna kawża tal-COVID-19 issalaħ u l-400 kif l-aħħar sigħat mara ta' 78 sena saret l-aħħar vittma ta' dan il-virus. Tħabbru wkoll 65 każ ġdid pożittiv fil-waqt li fiequ 47 persuna. Dan iwassal biex il-każi attivi issa qed jammantaw għal 545 fil-waqt li t-total ta' dawk infejqa jitlaq għal aktar minn 28,000 persuna. Il-professur Charmaine Gauci saħqet li aktar minn 70% tal-każi pożittivi huma każi relatati mal-varjant Ingliż. Hija qalt li bħalissa fit-taqsima tal-kura intensiva fl-Isptar Mater Dei hemm 8 pazjenti li huma pożittivi għal coronavirus. Sal-erba' total ta' persuni li ħadu t-tieni doża ammontaw għal iktar minn 61,000 persuna. Intant fl-aħħar jiem komplew jiżdiedu l-ilmenti dwar il-loġistika marbuta mal-vaċċin u kif diversi persuni qed jispiċċaw ikollhom imorru lura id-dar minħabba taħwit fl-appuntament li jingħataw. Fil-fatt kienu bosta l-persuni li tkellmu ma' Net News wara li kellhom appuntamenti, iżda ntalbu jmorru lura d-dar u jerġgħu jmorru wara nofsinhar. Kien hemm ikoll uħud illi meta marru qalulhom sabiex jerġgħu jmorru għall-vaċċin matul il-weekend għax tilqima ma kienx hemm. Dan seħħ f'lokalitajiet varji inkluż Bormla, il-Gżira, il-Ħamrun u l-Furjana. Net News jista' jikkonferm li l-problema kienet ġejja mis-sistema ċentrali li ħoloq il-Gvern bl-infermieri fil-lokalitajiet ikolli jilmentaw dwar din is-sitwazzjoni. Persuni li tkellmu ma' dan l-istazzjon qalulna li huma kellhom appuntament filgħodu iżda ġew informati li l-vaċċin ma kienx wasal u ntalbu jmorru id-dar biex imbagħad jirritornaw wara s-sigħat wara nofsinhar jew saħansitra ġurnata oħra.